Mark illum hija tigawdi l-Alla. Dan kien il-kliem li ntqal fl-omelija tal-qudiesa kif ingħatat l-aħħar tislima lil Mark Camilleri, is-sewwieq tal-mutur ta' 46 sena mill-Mellieħa li tilef ħajtu traġikament f'inċident ta' traffiku li seħ is-sibt wara nofsinhar fit-triq it-tela ta' Selmun ix-Xemxija. Kienu ħafna l-ħon u l-Knisja Kolleġjata ta' San George Martri fħal Ormi, fejn fost l-oħrajn kien hemm mhux biss familjari ta' Camilleri, iżda wkoll in-numru ta' xufiera ta' muturi li organizzaw bike ride mill-Kamra Mortwarja sal-Knisja ta' San George. Iċ-ċelebrant qal li bħal kull ħaġa il-ħajja tagħna hija vjaġġ u għalhekk il-kol irridu nkunu lesti għall-ħajja ta' dejjem. Huwa qal li fil-ħajja dejjem għandna inżommu it-tama u l-fidi. Kienu ħafna li fuq il-medja soċjali malli semgħu it-traċedja ta' Mark Camilleri u rew is-soba tagħhom u ħafna ddeskrivewh bħala bniedem ċajtir u li dejjem lest li jgħin lil kulħadd.